Waqt dibattitu fuq ix-xandir tal-Istat nhar l-erba' l-Viċi Kap Nazzjonalista Simon Busuttil attakka lill-kandidata Laburista Deborah Xkembri għaliex ma baqgħetx tagħti l-appoġġ tagħha lill-Partit Nazzjonalista u minflok għażlet li tkun kandidata tal-Partit Laburista fl-elezzjoni ġenerali tad-9 ta' Marzu. Busuttil saħansitra qal il-Partit Laburista qed juża Xkembri għaliex fi kliemu din għandha wiċċ ta' nazzjonalista. Partit Laburista vera illi issa għamel rapper sabiħa, jippakkeġġja lilu nnifsu f'rapper sabiħa, juża nies bħal Deborah pereżempju li ġejja mill-Partit Nazzjonalista fuq ir-rapper għaliex Deborah għandha wiċċ ta' nazzjonalista u allura jtara kemm jiena sabiħ. Mhux vera Deborah, mhux vera? Il-ġimgħa filgħodu għan jistaqsa lil Simon Busuttil fuq did-dikjerazzjoni li min-naħa tiegħu baqa' jiddefendi dak li qal dwar Deborah Xkembri. Għażilt li tattakka lil Deborah Xkembri għax l-ewwel kienet tappoġġja lill-Partit Nazzjonalista u issa qed tappoġġja lill-Partit Laburista. Għaliex iddeċidejt li tattakka b'dan il-mod? Għandek żball jekk tara l-programm fil-fatt jiena ma attakkajtix, attakkajt lill-Partit Laburista għaliex qiegħed juża rapper biex jidher ta' nazzjonalist, ġifieri jekk tara l-programm issib illi bil-maqlub ta' dak li qed tgħid int jiena ma attakkajtix lil Deborah. One News talab ukoll il-kommenti ta' Simon Busuttil dwar id-dikjerazzjoni li għamel huwa stess il-ħamis filgħodu meta qal li min jinqabad jikkopja jrid jirriżenja. Meta xi ħadd jinqabad jikkopja, ikollu jirriżenja. Tistennewx lil kap tal-oppożizzjoni illi jirriżenja għaliex ikkopja il-programm elettorali tagħna. Il-ġimgħa filgħodu One News staqsa lil Simon Busuttil jekk bil-kelt tiegħu stess id-deputat nazzjonalista David Aġuż kellu jirriżenja wara li nqabad jikkopja 3 darbiet fl-eżamijiet fl-Università. Simon Busuttil iżda ddefenda lil David Aġuż għaliex qal li David Aġuż qed jiġi attakkat inġustament. Fi kliemu Aġuż diġà ħallas il-konsegwenzi ta' emilu. Inti qed li min jikkopja irrid jirriżenja da l-istess scale. Il-Prim Ministru għandu fiduċja allura ta' David Aġuż u inti għandek il-fiduċja ta' David Aġuż? Iva, huwa diġà ħallas il-prezz ta' dak li jagħmel David Aġuż u tkun inġusta miegħu jekk taħseb illi ma ħallas. Kull min jagħmel xi ħaġa ħażina għandu iħallas għaliha. David kien ħallas, inti qed tinjora dak il-fatt u tipprova tibqa' tixlih b'din il-ħaġa. Bil-kontra ta' dak il qal Busuttil iżda fl-aħħar leġislatura David Aġuż mhux talli ma ħallas ta' emilu tal-intażel mill-Prim Ministru Lorenz Gonzi biex iservi bħala wib tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista u anke bħala assistent parlamentari fil-Ministeru tal-Affarijiet Barranin. Jakkumpanjaw lil Simon Busuttil żjara mal-bdiewa kien hemm fost oħrajn il-Ministru tal-Bidja George Policino. Nikola. Problema dejjem jixtu fuq. Mbagħad imur dar il-mara tajli qbatti. Imma somma ta' dama mhux problema. Mhux problema.